L-2024 kienet sena rekord ta' kumpaniji li pparteċipaw fil-programm SAFE li ilu jiġi offrut mill-Aġenzija Setqa biex jigwida lil ħaddiema tagħhom fejn jitlu l-vizzi u l-benesseri matul il-ħajja. Fil-fatt matul is-sena li għaddiet dan il-programm għen lil madwar 3000 impjegat f'200 sessjoni ma' kumpaniji minn setturi differenti kemm fil-privat kif ukoll tal-gvern. One News kellem għall-manager għas-servizzi preventivi fih dan is-Setqa Jared Grima li spjegalna aktar dwar l-iskop tal-programm. Ibbażat fuq 8 workshops differenti, 3 bbażati iktar fuq well-being, dak li aħna nsejħu il-benesseri tal-persuna, fejn nitkellmu niddiskutu fuq stress management, bullying at the workplace, u anke isu kif tibbilanċja wkoll l-aspett personali mal-ħajja privata tiegħek. Fil-waqt li mbagħad għandna l-aspett ieħor tal-relatat ma' sustanzi, fejn hemmhekk nitkellmu niddiskutu fuq realtà tas-sustanzi, l-alkohol, il-lob tal-azzard. Grima kompla jispjega kif persuna fuq il-post tax-xogħol tinduna li kollegi tagħha jkunu għaddejjin minn xi tip ta' problema u x'għandha tagħmel. Il-kol kemm aħna importanti li ma niġġudikawx, fl-aħħar mill-aħħar il-kol kemm aħna ngħaddu minn sitwazzjonijiet li se jkunu ibsin fuq il-ħajja tagħna personali u iktar kemm nuru support lil xulxin ikun tant aħjar. Li nirrakkomandaw dejjem huwa li l-persuna tisqar il-konsern tagħha mal-persuna l-oħra kif qed tara l-imġiba tagħha kif forsi qed tinbidel l-attitudnijiet tal-persuna, il-mod ta' kif jiftakru wkoll dik il-persuna u kif jistgħu jgħinu. Jew kelma ta' kuraġġ, kelma ta' ħsieb tqanqal iktar il-persuna li forsi tfittex iktar is-support milli niġġudikaw il-persuni. Fl-aħħar nett Grima rimarka li kumpaniji interessati jistgħu jagħmlu kuntatt mas-Setqa b'diversi modi. Jistgħu jikkomunikaw magħna permezz tat-telefon tagħna 23-885-110 jew inkella wkoll fuq il-mezzi soċjali tagħna ta' Facebook ta' Aġenzija Setqa fil-waqt ukoll ta' Instagram jew inkella LinkedIn. Ġifieri għandna paġna posta u għandna persuni wkoll professjonisti fil-ħdan is-servizzi preventivi li jistgħu jiġbu.